l-odwa tajba lil kulħadd lilkom u dawk li qegħdin jisimgħuna permezz tal-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li għamil l-imwiet, l-imħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispirtu Santu dawn ikunu magħkom il-koll. Sejrin niċċelebraw din l-Ewkaristija, nistedinkom sabiex tagħmlu l-intenzjonijiet tagħkom, naħħa tiegħi sejjer fil-quddiesa skont l-intenzjoni ta' Żarena. Illum il-Knisja 16 ta' Ottubru tfakkarna f'waħda qaddisa soru Santa Margherita Maria Alacoque, dik is-soru Franċiża f'Parej Lemonjal li Ġesu derila bosta drabi u talaba b'qawwa biex ixxerred id-devozzjoni lejn il-qalb tiegħu, il-qalb ta' Ġesu. Talaba li tagħmel l-ewwel ġimgħat tax-xahar, talaba li tagħmel il-festa tal-qalb ta' Ġesu għalilha meta, talaba biex dejjem turi kemm il-qalb li ħabbet il-bnedmin imma tirċievi minn għandhom l-ingratitudni, jiġifieri qalb qiebsa. Ejjew għalhekk fuq l-eżempju ta' din il-qaddisa Santa Margherita naħna wkoll nkunu bnedmin li nxerdu u nħobbu din il-qalb li tant batiet u sofriet għalina. Inti triq li twassalna għal għand il-bnedmin mulej ħnina. Inti r-raj it-tajjeb tagħna Kristu ħnina. Int l-avukat difensur tagħna mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Imlina mulej b'dik il-qawwa spiritwali li inti tajt bidejk miftuħa lil Santa Margherita Alacoque biex isseħħilna narfu l-imħabba ta' Kristu li tisboq kull erf u nintlew bil-milja kollha ta' Alla. Dan nitolbuh bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lil-Galatin, Ħuti. Jekk lilkom imexxikom l-Ispirtu m'intomx taħt il-liġi. L-emejjel tal-ġisem huma magħrufa żina, faħx, nuqqas ta' rażan, idolatrija, seħer, mibeda, ġlied, ejra, kurla, ambizzjoni, firda, partiti, invidja, sokor, dbaħrit u ħwejjeġ bħal dawn. Inwissikom bħalma wissejtkom qabel, min jagħmel dawn il-ħwejjeġ ma jridx is-saltna ta' Alla. Il-frott tal-Ispirtu huma l-imħabba, l-għena, is-sliem, is-sabar, il-ħniena, it-tieba, il-fidi, il-ħlewwa u r-rażan. Kontra dawn ma hemmx liġi. Dawk li huma ta' Kristu Ġesu salbu il-ġisem bil-ġibdiet u l-passjonijiet tiegħu. Jekk ngħixu bl-Ispirtu, ħalli nimxu bl-Ispirtu. Il-kelma tal-mulej. Min jiġi warajk mulej ikollu id-dawl tal-ħajja. Min jiġi warajk mulej ikollu id-dawl tal-ħajja. Ħini il-bniedem li ma jimxiex fuq il-pariri tal-ħżiena, li ma jaqafx fit-triq il-ħadd jgħin, li ma joqgħodx fil-laqat taż-żebblieħa, imma fil-liġi tal-mulej hi l-għaxqa tiegħu lejl u nar jaħseb fil-liġi tiegħu. Min jiġi warajk mulej ikollu id-dawl tal-ħajja. U bħal siġra mħawla ħdejn nix-xijat tal-ilma li tagħmel il-frott fi żmienha u l-waraq tagħha ma jitbilx u jirnexxi f'kull ma jagħmel. Min jiġi warajk mulej ikollu id-dawl tal-ħajja. Mhux hekk il-ħżiena, mhux hekk, iżda huma bħal tibna li tajjara r-riħ.
għax triq it-tajbin il-mulej jafa, imma triq il-ħżina tintemm fix-xejn. Min jiġi warajk mulej ikollu id-dawl tal-ħajja. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-mulej u jiena narafhom u huma jimxu warajja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien il-mulej qal: ħażin għalikom intom il-Fariżej, intom tħallsu d-dieċmi fuq in-nanieħ u l-fejġel u fuq kull xorta ta' ħxejjex. Imbagħad għal dik li hi ġustizzja u mħabba ta' Alla tħallu kollox għaddej. Dawn kien imiskom tħarsu mingħajr ma tħallu l-oħrajn barra. Ħażin għalikom il-Fariżej, intom tħobbu s-siġġijiet ta' quddiem is-sinagogi u min iselmilkom fil-pjazzezz. Ħażin għalikom, qiskom l-oqbra li ma tarafhomx u n-nies tgħaddi minn fuqhom bla ma tintebaħ bihom. Qabeż wieħed mill-orref tal-liġi u qallu: Mallem, b'dan li qed tgħid qiegħed tgħajjar lilna wkoll. Qallu Ġesu: ħażin għalikom ukoll intom l-orref tal-liġi. Intom tgħabbu n-nies b'tagħbijiet li bilkemm wieħed jiflaħhom u li intom stess anqas b'saba' wieħed ma tmissuhom. Il-kelma tal-mulej. Se nibni din ir-riflessjoni qasira tiegħi fuq is-silta li għadna kemm spajna ta' San Pawl lil Galatin. B'din littra Pawlu ried idaħħal fil-moħħ u fil-qalb ta' dawn in-nies li żmien it-Testament il-qadim għadda, issa għandna t-tagħlim ta' Kristu. Żmien il-ħafna liġijiet u rqaqat u ħasil tal-idejn u tal-platti dak għadda, issa l-importanti l-intern. Kontinwa minn sejjerek. Il-bieraħ għallhom issa ċirkonċiżjoni li tqatta l-ġisem bħalma Alla talab il-Abram għadda biċ-ċirkonċiżjoni u mingħajra xorta. Importanti li inti l-qalb tiegħek tkun safja. Dualizmu jgħidulu, dualizmu duwe. Illum għandna l-istess, imma għandna paġna qawwija ħafna, ħafna, ħafna. Ħanaqra nerġa' naqra bil-mod. Hekk mhux nkellemkom jien. L-Iskrittura, il-kelma. Din laqqas għal kemm kitiba San Pawl, qiegħda l-qawwa tal-Iskrittura, ippermettu li nagħmel osservazzjoni. Il-qawwa tal-Iskrittura qiegħda mhux għax kitiba Pawlu u Ġeremija u Pietru u Ester nisa u Samwel, dawk kitbu dak li qalilhom l-Ispirtu Santu. Hemm qiegħda l-qawwa tal-kelma tal-Alla, hemm. L-Ispirtu Santu inqeda bil-bniedem biex jikteb dak kollu u dak biss, dan il-kelmet preċiżi, dak kollu dak biss li jritu. Għalhekk ngħidu l-awtur number 1 tal-Iskrittura primarju huwa l-Ispirtu Santu. L-awtur number 2 sekundarju huwa l-bniedem. Mela dak se nisimgħu issa mhux San Pawl, l-Ispirtu Santu
inqeda b'dan ir-raġel jismu Sawlu minn persekutur. Għaw il-qawwa. X'jgħidilhom fl-aħħar parti tal-ittra tiegħu il-Galati? Ħuti. L-emejjel tal-ġisem huma magħrufa, nafu x'inhuma, ħajfakkarhom. 14 waħda ħajsemmi. 14. Żina. Faħx, kelma kera. Nuqqas ta' rażan. Il-ġisem trid trażnu. Nuqqas ta' rażan. Idolatrija minn idolo, allat, idolatrija. Seħer, mur taqra l-idejn. Seħer, kontra l-ewwel komandament. Mibeda, ġlied, ejra, jisimma waħda wara l-oħra, ejra, korla, ħottu rabjat, sparat, korla, ambizzjoni, firda, partiti, invidja, sokor, dbaħrit. Imbagħad jgħid sentenza qawwija ħafna. Inwissikom. Min jagħmel dawn il-ħwejjeġ ma jridx is-saltna ta' Alla. Mhux naqtaw qalbna laqqas xejn. Il-ħnina ta' Alla hija infinita, laqqas xejn. Imma titgħamel ftit tal-eżami tiegħek innifsek mhux xejn, ma qisu xejn. Kull forma ta' serq għaddej, kull forma ta' serq. Narraħat l-isqof għamel omelija qawwija ħafna fuq il-flus minn hawnhekk, intapinu. L-isqof Anton. Kollox għaddej. Min jagħmel dawn qedtilkom mhux San Pawl qed jikteb mhux San Pawl qed jikteba, San Pawl strument. Isu għandek pjanu, strument. Min jagħmel dawn il-ħwejjeġ ma jridx is-saltna ta' Alla. Sewwa tagħmel ħajtek iġġemma u ġġemma. L-isqof ukoll semmi għadin biex imbagħad ħalli il-wirt ħajjiġġieldu fuq il-wirt li tkun ġbart matul ħajtek. Imbagħad Alla ħares qatt. Ma tridx int tajba dejn taf is-saltna ta' Alla. Kemm għandna x'naħsbu. Imbagħad jaqleb il-paġna u jgħid ukoll il-frott ta' min jimxi wara t-tagħlim ta' Ġesu tal-Ispirtu. Li mahom imħabba. Fl-ittra tiegħu il-Korintin għandu innu sabiħ fuq l-imħabba li hija paċenzjuża li taħfer li tgħadel l-imħabba. Ilena hekk. Is-sliem. Il-kelma forsi li iktar nifhmuha il-paċi. Għandek il-paċi fil-qalb tiegħek. Għandek is-sliem, imma għandu il-paċi f'qalbu, minn ġo qalbu għandu l-gwerer ibabqu mhux f'postu. Is-sliem. Il-paċenzja. Il-ħnina. It-tieba, l-ħlewwa, kunu ta' qalb mansweta u umli, ta' qalb ħelwa, ta' qalmu minni, għax jien ta' qalb ħelwa u umli għalinna Ġesu. It-tieba, il-fidi. Mbagħad jerġa' dawk li huma ta' Ġesu Kristu semmihom it-tnejn. Salbu il-ġisem
bil-ġibdiet u l-passjonijiet tiegħu, il-ġisem tagħna ħuti irridu nrażnuh, nikkontrollawh għax inkella jiġri wisq bina. U dan nistgħu nagħmluh bil-għajnuna ta' Ġesu. Mena le nagħmluh. Il-kelma ħuti. Ejjew nitolbuh u nirringrazzjaw il-Ġesu għal din il-paġna hekk sabiħa sabiex lilna tqawwina, mhux naqtaw qalbna, le, il-ħnina talla bla tarf. Imma ma jfissirx tala għajnejk u kollox sewwa, kollox miexi, le. Nroddu ħajla għal ħnina kbira tiegħu kif qal Ġesu il-qaddisa li qegħdin infakru, ekku il-qalb tiegħi mimlija tieba u ħniena għal bnedmin. Dak il-pitturi li naraw, dik vera ta' rat il-qalb ta' Ġesu mdawra bix-xewq, immaġina qalb bix-xewq. Dik mhix xi ħaġa sentimentali ta' dik vera qaddisa rata Parej Lemonjal Pariġi, Franza. Nirringrazzjaw il-Ġesu għal dan it-talim li joġbu jatina. Inqumu bil-wifqa. Ħuti il-frott tal-Ispirtu Santu huwa l-imħabba ilena is-sliem, ir-rażan, nitolbu u ngħidu dawwa l-mulej l-Ispirtu tagħna. Sabiex il-liġijiet li jmexxu l-Knisja ikunu frott ta' smieħ attent tal-kelma talla nitolbu. Sabiex ir-riċerka tal-progress u t-teknika tħares dejjem id-dinjità tal-persuna umana nitolbu. Sabiex aħna l-koll narfu n-nuqqasijiet tagħna u jkollna l-kuraġġ nitolbu maħfra mingħand Alla nitolbu. Nitolbu għas-sinodu li qed isir mal-Papa, nitolbu għal paċi fid-dinja, nitolbu sabiex il-mulej jagħtina xita fejjida f'waqta nitolbu daw għal-mulej. U Alla dawn it-talbiet nresquhomlok permezz ta' ommok u Ommna Marija int li tgħix wis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. U Alla tagħtiba bla qies. Santa Margherita Alacoque, inti qridt il-bniedem il-qadim u sawwart il-ġdid maħluq ġbija tiegħek. Fil-ħnina tiegħek ġeddet lilna wkoll biex fis-sakrifiċċju li lilek tant jogħġbok nofrulek bil-vittma bla tpattija. Bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Nerfaw lubna l-fuq. Nidżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq ta' sew Misser Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax fil-qaddisin li kkonsagraw
ruħhom għal Kristu minħabba s-saltna tas-smewiet jixraq infaħru lilek għal providenza tiegħek tal-għaġeb għax bija in terġa' ssejjaħ il-bniedem għal qdusija li fija sawwartu fil-bidu. Iddewqu minn issa d-doni li bijhom iżżejnu fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli nfaħruk u ntennulek bla qeda qaddis. Qaddis tassew int mulej. Inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek. Biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal-ħobs radlek il-ħajr qasam ta' l-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom Sinjur u Alla. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġa' raddi l-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu biex ħorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan f'tifkira tiegħi Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħaj. Għax għoġbok tilqana quddiemek biex naqdukom iċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li jieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fl-intenzjoni ta' Żarena, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, fl-imkien mal-Verġni Mqazzom Alla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli, Santa Margherita Alakok u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew inkomplu nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li benta Alla għas-salvazzjoni tagħna flimkien missierna li inti fis-smawwiet. ħobżna ta' kuljum bħalma naħfru l-minur. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u ħina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa mid-dnub u mħarsa mill-inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-figli tal-Knisja tiegħek
għatija slim u laqda li jien trid fija int li tgħix bis-Sultan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Paċi magħkom. Ngħidu flimkien ħaruf ta' Alla. Danu Ġesu il-ħaruf ta' Alla li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen aħna dal-għodu mistiedna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf Mulej.
Ejjew nirringrazzjaw il-Ġesu għal din il-quddiesa u t-tagħlim li smajna l-kelma tiegħu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Grazzi, Sinjur Alla, nitolbu. O Alla li tista' kollox, int qawwejtna bis-saħħa ta' tqarbina mqazza li għamilna. Għatina li fuq l-eżempju ta' Santa Margherita Maria Alacoque nitalmu nfittxu dejjem lilek fuq kollox u nuru lid-dinja ġbija tal-bniedem il-ġdid bi Kristu Sidna. Insellmu l-Madonna qabel immorru. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna Tapinu Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna, il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba. Regina, l'Akbar fer, itnej